Conferenza tra la Barriete, il presidente dell'associazione del football maltia Norman Darmanin de Mayo Ale, l'associazione che net l'estate l'investigazione ta hadwar l'allegat corruzione fil-loba internazionale bejn il-Norvegia u Malta tal-2007. Darmanin de Mayo Ale li din l'investigazzjoni li ħadet ma tliet xhur unġabret f'dossier ta' 500 paġna intbatet lill-UEFA. Min issa l-qudiem għal il-President tal-MFA il-każ jaqa' f'idejn il-UEFA li għandha l-ġurisdizzjoni fuq din il-logħba għall-kwalifikazzjoni tal-kompetizzjoni Euro 2008. Setanettant f'Malta l-Pulizija qed tagħmel investigazzjoni separata fuq il-każ u interrogata anke plejers u uffiċjali tat-tim nazzjonali Malti. L-MFA baqgħet ma żvilaġġ l-ismijiet tal-plejers involuti. U qalet biss li fl-investigazzjoni tagħha interroga 23 plejer u diversi uffiċjali tat-tim nazzjonali. Mistoqsija li l-MFA ma sospendiċ il-plejers allegatament involuti f'dan l-iskandlu, Norman Darmanin de Mayo qal li ma rridux jikkundannaw individwi fuq sempliċi allegazzjoni. Bil-kap eżekuttiv Bjorn Vassallo jagħti eżempju ta' kif isem ta' plejer li ħareġ mix-xhieda li ngħatat fil-qorti il-Ġermanja wara r-riżulta li kien sar żbalt waru. Ara minn hekk hekk fil-passat jingħad l-użanza li bniedem tista' taqbad issemmiha u jiġi sospiż immedjatament u mbagħad wara naraw jien ma naqbel magħha xejn, anzi bil-maqlub. L-ewwel tiċċekkja l-affarijiet għax hekk inti tkun qed tgħaddi judgment, tkun qed tippreġudika dak it-tim li għandu plejer li ġie msemmi u jista' jkunu innoċenti. Jiena naħseb l-affarijiet hekk għandhom isiru. L-ewwel tiċċekkja l-affarijiet u mbagħad taġixxi. Mistoqsi jekk jaħsibx li dan kien każ iżolat. Il-President tal-MFA qal li hu personalment jemmen li din ma kienx l-unika okkażjoni fejn allegatament sar tbabiż. Jekk naħseb sospettiva jista' jkun. Jista' jkun li ma kienx l-uniku logħba, imma dik hija opinjoni personali tiegħi. Jista' jkun ukoll li l-futbol tagħna rridu nqogħdu attenti. Nerġa' nagħmel l-appell kif għamilt meta jiena laqt dak li konti qed ngħid, noqogħdu attenti ħafna, tallimna ħafna, ħafna minn dax-xhur li għaddew, tallimna ħafna kienet wake up call għalija. Norman Darmanin de Mayo qal li għalkemm issa ma jiddependix mill-MFA, minn dak li qalulhom mill-UEFA, l-investigazzjoni mistennija tkun magħluqa sal-aħħar ta' dan l-istaġun tal-futbol.